Knisja ippakjata, lanqas kien hemm fejn toqgħod labra. Mijiet ta' persuni jinġabru f'ħażebbuġ għall-aħħar tislima li ċkejken Nathan Ketkuti. Nathan huwa t-tarbija ta' sena li jinstab mejjed f'karozza li kienet ipparkjata fil-parkeġġ ta' Mater Dei nhar il-ħamis li għadda. U it-tnejn bosta qraba ħbieb u persuni li b'xi mod jew ieħor jafu lill-familja Ketkuti imlew il-Knisja bi fjuri bojot, bżiżaq blu u anke soft toys. Matul l-omelija il-qassis Dun Mario Demek tenna li l-preżenza tal-folla numeruża li attendit tal-funeral tirrappreżenta tannieqa kbira ta' imħabba għal Nathan u għall-familja tiegħu. Rifless tat-tannieqa imħabba talla li jkompli jimla il-qlub bit-tama. U sostna li f'mumenti ta' toqol bħal huma dawn wieħed jaqa' fis-silenzju u jistenna r-risposti minn xi ħadd. U stqar kif ħafna drabi wieħed jispiċċa jdur fuq il-ħallieq li r-risposta tiegħu hija waħda. L-imħabba. Risposta ta' mulejja imħabba. L-unika risposta li jista' tigħna ma jistax jagħti risposta ħaġ huwa stess imħabba. Tant wieħed li sar bniedem tad-demo l-lawa bħalna wara l-lum Ġesu u bħala bniedem jgħaddi mill-fraġilità tal-ħajja tagħna. Fl-omelija intqal li l-imħabba hija ferm akbar minn negattività kollha li wieħed jista' jgħaddi minnha u hija dejjema. Tem jgħid li f'dan iż-żmien ta' nikket u konfużjoni wieħed għandu jħalli l-imħabba titkellem permezz tal-empatija u l-fejm. Għal-funeral ta' Nathan attendew il-kap tal-Partit Nazzjonalista, Elix Borg u Sera Bajada.